Kważi l-klieb kollha li 4 ilu instabu Maħqura f'dar fil-Ħamrun sabu familja ġdida. Ikkonferma dan ma' One News id-Dipartiment għall-ħarsien tal-annimali. Bid-direttur Noel Montebello jispjega li 19 diġà sabu l-kent ta' xi ħadd li lest jindukrhom u jgħożhom. 8 klieb jinstabu fi proċess ta' fostering u 4 oħra diġà ġew adottati. 7 oħra hemm familja li tridhom u daqt jinġabru. Noel Montebello spjega li f'każ ta' fostering, il-familja tipprova tgħix bil-kelb magħha għal numru ta' jiem qabel tieħu deċiżjoni finali u dan l-aktar f'każi fejn diġà hemm annimal ieħor id-dar. L-4 klieb li qatt m'għandhomx familja qed jinżammu f'santwarju, filwaqt li min kien responsabbli għat-trattament ħażin ta' dawn il-klieb mistenni jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.